l-ura għal-program l-Ukeren għifejn siru konna intervista oħra waqt dan il-program. Fakrukom miġdijt biex t-naqdu maħna u kol permess tal-Facebook page tal-Ukeren kem tamlu like u intom tibqaw aġġornati anke bl-intervisti li kuna saru fiġenet li għaddew. Issa għanna maħna l-żewġ membri ta' Cryptic Street mux l-ewwel darba li ġew għal-intervista li nasib it-tielet darba. T-tielet darba mela. Għanna maħna l-Denis u l-Ġanel li seru jtuna aktar informazzjoni anka nitkellmu aktar fid-dettal fuq l-IP li ħarġu wkoll din is-sena. Forsi nibda Denis, kif kienet din is-sena għalikom għax kontu kalkom ħafna xogħol? Eżatt, kif qed inti kienet waħda vera busy u mimli affarijiet, bejn kellna l-affarijiet tagħna personali tal-iskola u eżamijiet u fl-istess ħin kellna nlaħq ukoll ma' mix-xogħol li kellna nagħmlu li kellna nħorġu bi. Fis-sajf, speċjalment fil-bidu tas-sajf vera kellna xogħol bl-studio, songwriting u l-proċess kollu ovvjament biex jittella' event bħal dak, intendi. Tkellmuna aktar fid-dettall issa dwar l-IP Stranger li tista' tgħid li fil-medja stajna naraw kemm rajnih ħafna, jiġifieri tawh promozzjoni kemm jista' jkun għandkom fuq Facebook tajtu promozzjoni. Forsi tgħidilna aktar fid-dettall fuq dal-IP in ġenerali. Mela l-IP jismu Stranger kif diġà għedt u fih ħames songs. Importanti nsemmu l-tnejn minnhom huma bil-Malti. Waħda minnhom fuq lirika miktuba mill-poetessa Beverly Ajus. Bħala EP huwa għandu stil alternattiv, u temi jitkellmu fuq temi soċjali, bħat teknoloġija, il-medja u kif tinfluenza ż-żagħżagħ tal-lum, il-propaganda, l-politika, insomma għandu temi forsi naqra kontroversjali. U bħala promozzjoni konna ħdimna li żied fuq jien u Denis. Għax aħna li konna kenna x'naqsmu fis-sens il-kariga tal-promozzjoni tal-band. Flimkien mal-promoter tagħna Daniel Kalamatta u flimkien insomma irnexxilna nġibu diversi interviews kemm Malta u kemm barra minn Malta, importanti nsemmu. Insomma, kienet esperjenza sabiħa lina wkoll għalkemm kellna ħafna x'nagħmlu. Mela, Denis, forsi tgħidilna aktar fid-dettall dwar l-IP kif investejtu iktar biex tesperimentaw fil-mużika wkoll. Għax kompletament differenti minn sema l-IP kollu. Mela l-għan xogħol nirringrazzjaw il-Malta Arts Fund ukoll li tgħu l-fondi għal dan l-IP. Issa rigward fuq kif dejna fuq daw is-songs ifhem. Prattikament kanna xi songs ukoll li kienu ilhom lesti minn qabel, imma qatt ma konna ċerti jekk aħna noħorġuhom jew le. Ma dal IP minn dejjem kien, sabha kemm tkollna ġejna fuq il-programm tiegħek, dik kienet il-proġett li ridna nagħmlu. U msomma, u mbagħad jisnu ħloqna dal-kunċett li fuq xi xqalet Ġanel, u minn hemmhekk bdejna nibnu iktar daw id-diski u anke meta kellna l-basis xejjen ġabet magħha wkoll influenzi. Forsi mwen iktar fuq il-stil elettroniku, iktar minn żewġ diski li kellna qabel. U bħala diski eżin anka minn nies oħra lajna kritika tajba li huwa varjat ħafna fi sem ta' stil ta' mużika. U kif għadna ġena tajjeb, għandkom issues soċjali, tu ħafna issues soċjali. Eżatt, aħna żin nies li nħobbu nitkellmu fuq kollox. Nispiraw ruħna minn George Orwell, eżempju, jien nispani ħafna ktieb ta' A Brave New World, eżempju. U anka temi, per eżempju, li tara kolli madwarek, kif jaffetwa ż-żagħżagħ, per eżempju, u anka l-aħbarijiet ta' kuljum. U kif in-nies jirreaġixxu għalihom. Budget tal-idea li nagħmlu żewġ songs bil-Malti għax u ma tantx hawn tendenza li persuni joħorġu diski bil-Malti. Naħseb għax jisu iktar għandna dik l-idea li songs bil-Malti jkunu iktar fuq lej il-folk. Għalkemm importanti nsemmu dal-aħħar ħafna bands ħarġu diski bil-Malti. Pereżempju bħal Plato's Dream Machine, Brikuni li kienu mill-pjonieri u ħafna oħrajn ġifieri nsellulhom minn hawnhekk li tajjeb li nipromovu l-istil alternattiv bl-lirika Maltija naħseb. Anka rap bħal Marmalija, Nobling Show, kollha jinspirawna b'xi mod jew ieħor li kellhom dak il-kuraġġ li iżjed fis-sens li jiffukaw fuq il-lingwa Maltija biex jiżviluppaw dak is-settur f'Malta għax naħseb kien nieqes.
Kellem kollaborazzjoni bejn kulħadd biex tuħsib il-lirika, il-mużika. Ija aħna dejjem lirika u mużika xogħol tiġi ħdejha u naħdmu fuqha. U kif għedna waħda mill-songs tal-Malti miktuba minn il-poetessa Beverly Ajus. Għal-għadali fi preparajtu wkoll il-lunch li sar fi Belt Valletta. Jien kont hemmhekk u vera prosa għax kien lunch tajjeb ħafna. U naħseb ma stennejtux dawk l-ammont ta' nies li ġew għadan il-lunch. Ija. Ġulja kienet issa l-organize, eżin kien fidea dak ix-xogħol. Lajna kritika tajba ħafna wkoll ħabba l-post Palazzo della Sal il-Belt. Għaliex mhux normali som li jagħmlu da' tip ta' events, postijiet storiċi, fimt. U bħala event, insomma, kien maqsum f'diversi partijiet, għax aħna ridna li tkun isa vjaġġ bej kamra oħra. Kenna l-ewwel kamra u rejna parti mid-dokumentarju għax tajjeb li nsemmu li flimkien ma xi studenti tal-imkas irnexxinna nagħmlu dokumentarju fuq diversi nies minn setturi differenti tas-soċjetà Maltija biex jisna nkomplu norbtu mat-tema soċjali li għandna fl-IP. Mbagħad kellna wkoll il-kantanta Zazu Hannah Brown li kellha kantat xi diski minn tagħha mbagħad. Fit-tlet kamra komplejna bid-dokumentarju u fl-aħħar kamra li għall-kamra rikka l-kamra ġifieri li żied barokka u storika li hemm fejn kellna aħna fejn indoqqu. Mbagħad wara kien hemm reception insomma u set qasir mill-DJ IU. Kien fil-21 ta' wissu, tajjeb li nsemmu. U kellna fim niterna u tinti dejjem meta tagħmel event tipprova tippromovi kemm jista' jkun. Ifim, tifraħ u meta wara dak ix-xogħol kollu tara li n-nies irrispondew għal dak li għamilt. Denis, il-kummenti tan-nies wara li ħriġtu l-IP x'kienu? Kienu varji? Ija, kienu varji. Anka kif bdejt ngħid l-ewwel ħabba li huwa varju ħafna bħala ġifieri eżin aħna rajna li lqat mudjenzi differenti permezz ta' songs tagħna. Lajna kummenti wkoll tajbin ħabba l-event fih innifsu, kif kien varjat, kien id-dokumentu mhux ġest aħna hemmhekk indoqqu, kien interaction tajba man-nies ukoll. U anke ħabba l-cover art li hi magħmula minn mit-tatwist x'anke mill-leri. Għax ħaġa differenti u I mean li cover art ta' band tkun magħmula minn tatwist. Issa wara li għadda li mbagħad kellkom diversi gigs ukoll, kellkom gig Freshers Week ukoll. Ġifieri dortu mhux ħażin, ma tabiha tajb ukoll insemmu intervista li kellkom fi Brussellu xejn. Marru barra minn Malta. Kif kienet din l-esperjenza? Kellna intervista fuq ir-radio. Salmu l-Owen minna, għajmi mux għati filmna, għax huwa Irlandiż. U kanna żewġ intervisti fuq blogs MX Tens ġifieri. Fimni, dik konna ħansifru bażikament. U qedna għaliex ma naqdux dis-safra ma' promozzjoni tal-band. U kien ġej il-promotur magħna, kun għax ħabib tagħna wkoll. Fimni, wara ħafna dbatija domna nċemplu u nibatu emails. Għax inti mhux lakemm ġib intervju għax forsi hawn Malti żied issib kif tgħid dak is-support mir radio stations u televiżjoni bħalek pereżempju li tavviċina l-bands. Barra minn Malta tant kemm hemm li inti tittamel l-isforz biex iġib intervju u minna ċemplu bil-Franċiż, il-Belġium u l-lingwa. U ifimni, forsi jekk tibgħat lil-mija tgħid jekk tolqot xi ħadd ħaġa kbira, x'tant kemm hemm kompetizzjoni. Li hija xi ħaġa u li vera ħadna gost għax anke hija. Napprezzaw is-support ta' n-nies. Sabiħ miġuna tgħid idoqgħu d-diska tagħkom. Iva, mela. U fis-sens anke ma' Owen speċjalment bqajna in contact għax hu għandu radio station jismu Radio X ġewwa l-Belġium li huwa l-ewwel radio station li xandru bl-Ingliż. U kellu diversi intervisti ma' bands oħra, anke bands popolari ovvjament. U tħossok rikonoxxut speċjalment meta japprezzaw l-ewwel nett il-lingwa Maltija. Li hawn Malta ħafna drabi forsi
ċertu nies iħarsu lejha bħala inferjuri għall-Ingliż u tapprezza kemm nies barranin japprezzaw il-lingwa. U anka jippruvaw jagħmlu effort anka biex jaqraw. Anka l-interess f'Malta interess f'Malta. Anka interess jisek validazzjoni li d-diski tiegħek jistgħu jolqtu udjenzi barranin li kienet ħafna lina. Iva, ħafna. U speċjalment anka mal-interviews li kellna fuq blogs ma' żewġ persuni oħra, l-istess qadna nitkellmu fuq dat temi, jiġifieri, u vera għadu gost jitkellmu magħna wkoll. Mbagħad kif konna morna naraw konsert ukoll biex qisna għażjed tinspira ruħek mill-artist Sufjan Stevens u fejn sar bożar jgħidulu u tibqa' hekk mistaġeb fis-sens kemm il-mużika alternattiva tiġi apprezzata barra minn Malta. Like stabbilments tiegħek għal artisti alternattivi. Ġifieri hawn Malta toħlom abiss. U ħaġa li impressjonat naħna tnej. Ħadd eżin waħda mit-temi tagħni fuq il-medja u l-influenza tagħna fuqna, meta l ħadd jiġbed video ġest jipprezzaw il-mużika. Dik xi ngħid xi ħaġa differenti minn Malta, ġew Malta. Kieku jiġi xi artist jew hekk noqogħdu kulħadd jieħu selfies u hekk. U hemmhekk ħadd issa jew tant kemm draw b'artisti jiġu jista' jkun. Imma hekk li tkun preżenti f'dak il-mument tal-kunċert u tapprezza l-mużika naħseb li hija xi ħaġa tajba. Waħda mid-diski li rikelkom hija 103 li stuwa wkoll bħala single, se naraw ukoll music video minn hawn nifti dwar Denis, forsi tkellimna aktar dwar din is-single 103. 103 propjament titratta fuq dal-persuna li mhix komda fis-soċjetà. It-tema tal-IP kollha għalhekk jismu Stranger. Jismu Stranger iħax 103 l-lirika konna ktibni għajn Leona u Julia li fżiet u insomma fukajna kif dil persuna li jett tipprova tfittex il-verità fi żmien fej il-medja tipprova tippersuadina biex nemmnu dak li rridu PR su nies tal-marketing u hekk qed tipprova tfittex il-verità fl-aspett politiku speċjalment. Uħlif propaganda bażikament ma tistax issib. Bħala lyric video ikun tagħti għajna kumpanija mill-Amerika li għamlulna l-lyric video ġifieri u dawn anke għamlu lyric video ta' nies popolari bħal Demi Lovato, Ariana Grande u hekk ġifieri kienet xi ħaġa oħra. Wkoll għamlulna xi promozzjoni. Insomma, u bħala video wkoll tista' tara li ċertu aspetti minnu jitrattaw dali qed ngħid kif qed niġu jisna osservati mis-surveillance cameras u hekk u tipprova tfittex il-verità ma' ħafna drabi s-sejba moħbija. Ma notrija waħda naħseb l-iktar diska li għandha l-element elettroniku fih ukoll u kienet l-aħħar diska li ktibna mill-IP kollu. Fil-fatt issa se naraw dan il-lyric video mingħand Cryptic Street u 103. But
Għada għem nsegu dan l-lyric video minnant Cryptic Street u 103 sajna u kol, ninnu ta' u kol dan il-music video u tajna u kol aktar informazzjoni kif għalunna tajjeb Denis u Janel anke dwar il-single innifisa. Sajna tkemmu issa dwar attività oħra li kellkom u kol din is-sena kienet Birku Fest, għed naraw u kol ritrat minn palissa u forsi tkemmuna u tgħiduna kif mortu hemmhekk. Fil-Birgu Fest daqqejna jiena ġanna li għawna u minna kollaborazzjoni ma Lien Zammit u Caroline Farrugia. Spiteri. Minħabba l-fatt li il-drummer tagħna at the moment da t-studja u taħdem Edinburgh u tiġi u tmur ġifieri u dak iż-żmien ifhimni ma rridniex kemm ma rridniex nitilfu l-opportunità tal-Birgu Fest. U kemm ifhimni ftehmna ma' Julia qabel li jekk ikollna f'daw it-tip ta' gigs ngħidu l-Caroline biex tiġi tgħinha wkoll. Bħala gig kien sabiħ dejjem xaqna ndoqgħu Birgu Fest. Għax anke bħala ambjent ukoll. Eżatt il-Birgu. Differenti. Eżatt hija tipika Maltija u mhux ta' spiss li jkollok ċertu gigs. Kien isu gig fiħin nifsu intimu. Avolja kien f'event bħal dan imma l-post fejn ikollna. Kien post fejn sajt apprezza l-mużika mingħajr ħafna storbi u ġifieri li jaqbel għall-istil tagħna. Naħseb morna tajjeb ħafna f'dak il-gig ħassejna hekk anke rispons tal-pubbliku minn avviċinana wara Facebook u l-opportunitajiet li nqalgħu ħabba dak il-gig ifhimni għax in-nies apprezzaw. Jsek dak il-ħin inti ddoqgħu ma tkun tipo nidħlu f'dinja lejna. U permezz ta' dan il-feedback hekk tgħid kien gig tajjeb. U anka s-support li urewna l-Kunsill Lokali tal-Birgu li dejjem kienu hemm meta kellna bżonn u hekk ġifieri napprezzaw u gigs bħal dawn. U qabel dan il-gig preparajt ukoll għax rehearsals biex tippreparaw. Mela mhux hekk, mhux hekk. Speċjalment. Meta ewwel darba li ħdimna ma' daw żewġ persuni li semmejna u li kienu eċċellenti ġifieri ma nix ingergru għax xejn. U anka exposure pereżempju Caroline id-doq mal-band Fasħanis u Sabila u li jennu koll artista bravissima fu l-bejz li kienet exposure tajba li jom it-tnejn. Ta' tu supporti xo xin. Eżat, mux jekk u specialment għax xum artisti u koll femminili u għana xaqna nipqaw f'dak il-image kind of. Issa li għadda li bi l-launch daw il-gigs, pjanet ta' koma s-sena d-dihla, sa? Ifem, ovvjament dejjem iktar songwriting u aħna wkoll nifassittu ħafna fuq promozzjoni barra minn Malta. Ġifieri dejjem tibqa' l-priorità tagħna. Eżatt. Speċjalment għaż Julia qiegħda tistudja fuq dan is-settur, qiegħda fuq event management, ġifieri hija xi ħaġa pożittiva naħseb li għandna kollaborazzjoni nistgħu ma' barra minn Malta, l-Ingilterra u kif ukoll għandna gig upcoming tista' titkellem. Eżatt. Aħna pala kulħadd jaf aħna band femminili u nenfatizzaw ħafna fuq l-importanza tan-nisa f'kull industrija li teżisti. U beħsibna ntellgħu gig jew actually event fejn fih ninkorporaw nisa u nippromuwu inna. Għadda the pipeline ifhimni, imma rridu nagħmlu għas-sena d-dieħla, eżatt. Bħala upcoming għandna wieħed fis-sitta ta' Deċembru mhux. Ukoll huwa in aid of nisa fl-Indja li jagħmlu xogħol artiġjanali, ġifieri ħajkun hemm xogħol tal-artiġjanat li bih parti mill-qilih imur għal daw in-nisa fl-Indja l-ukoll. Entrinż jab xej u... Eżatt, u ħatibda fis-satejn ħatkun il-Belt Valletta. U dak li kun jista' jiksab aktar informazzjoni. Eżatt, fuq Facebook, Instagram, Twitter, insomma, għandna l-website uffiċjali www.crypticstreet.com. Insomma, u YouTube ukoll għandna xi affarijiet fejn jistgħu jaraw il-lyric videos u xi vlogs li għamilna. Insomma, qegħdin fuq diversi. Social media kwajt aktif tagħna ġifier. Eżatt. Naraw l-importanza tiegħu. Għax anke jsibuk minn barra minn Malta fuq social media ukoll. Mela, għedna pratikament kollox jistgħu. Tgħidu l-aħħar kummenti tagħkom. Min ġenerali, Denis tibda u dispiċa ma sejn. Naħseb da eżin l-ħar event kbir li kellna kien l-IP issa, naħseb kien event li ġab niktar ma' qudin flimkien u iktar willing biex naħdmu l qudiem nagħmlu proġetti kbar u hopefully nirna xuf dak li nagħmlu.
Naħseb l-aħar kommenti hija biex in-nies ikomplu iżjed jissapportjaw artisti Maltin u japprezzaw il-lingwa Maltija f'kull aspett tagħha, speċjalment fl-arti. U events bħal dawn jattenduhom avolja forsi mhux il-band daqshekk mainstream u hekk imma naħseb importanti nibdew napprezzaw niches differenti tal-arti Maltija. Ma grazie a fna lilkom, grazie wkoll. Grazie lilek tal-dejjem is-support jgħidna. Bla dubju, u se nkomplu n-support jgħu lilkom u l-band soħra u sellu nna wkoll għall-membri kollha tal-mela. Grazie lil-Denis kif ukoll lil-Ġalel li kienu magħna f'din intervista, it-tret intervista li kellna f'dan il-programm f'tikam ilu jsiru kien engel. U jiena ġejt fit-tmiem ta' programm ieħor, nixtieq nirringrazzja lil-Charles Sajt li ħassib id-direzzjoni ta' dan il-programm, kif ukoll lill-sponsors personali tiegħi, nixtieq nirringrazzja lill-Serjo tal-Bertu Raħal Ġdid li jipprovdur il-ħwejjeġ kif ukoll għaxari nixtieq nirringrazzja lill-Chris Mifsud ta' Maf Hairdressing ta' Santa Venera. Nixtieq nirringrazzja wkoll ilkom it-telespettaturi ta' Xejk li għal darb'oħra kontu miegħi għal dan il-programm. Ifakarkom biex tkarġgħu tkunu magħna l-ġimgħa d-diela għal aktar intervisti bħal dejjem il-ħamis fl-10 ta' filgħaxija jkollna repetizzjoni s-sibt fil-sija u nofs sa wara nofsinhar. Jiena ser nara bl-aħħar music video għallum mingħand Jazzmar Kassar u Jazzbi jiena ntemm dan il-programm u nintaqa' magħkom il-ġimgħa d-diela. Ciao ciao! Come right back home.